tajba u merħba bikom, grazzi tal-li naqattu mana sabiex namlu din il-polza ta' l-Għażla għat-dħul fl-ewwel sena primarja għas-Subien. Illum il-ġimgħa 23 ta' April il-ħin bħalissa huwa 9:30 ta' filgħodu. Kif int minn segwina l-ġimgħa l-oħra jew nhar it-tlieta jaf li l-laqgħa tagħna ta' dolodu tkun maqsuma fi 3 partijiet, nibdew billi namlu tal-baċ kejkna wara nagħmel introduzzjoni u wara intellaw il-polza. Għalhekk fil-waqt li nirringrazzjakom tal-li naqattu magħna u ħassegwu dina l-proċedura, nibdew billi nitolbu ftit flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Fl-ewwel qari tal-Qudiesa tal-lum ikellimna fuq il-laqa li kellu missierna San Pawl ma' Ġesu Kristu qabel ma kien għadu jemmen fih. San Pawl meta ltaqa' ma' Ġesu biddel ħajtu, trasforma ruħu u minn persekutur tal-insara sar wieħed li jħabbar u jxandar lil Ġesu Kristu ma' kullum kien. Sar jafu sew u bil-kuraġġ kollu kien imur minn belt tal-oħra u jivvjaġġa minn post tal-ieħor sabiex jagħti dina l-aħbar it-tajba tal-qawmien mill-imwiet ta' Ġesu Kristu u li bit-twemmin tagħna fih ikonna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu biex anke aħna li niltaqgħu ma' Ġesu nsiru nafuh dejjem aħjar u dejjem ninbidlu bħalma nbidel San Pawl. Nitolbu wkoll għal dawn it-tfal li intom tant tħobbu tożu tixtiequ tagħtuhom l-aħjar edukazzjoni possibbli sabiex huma wkoll jiltaqgħu ma' Ġesu Kristu jsiru jafuh u wkoll jkunu xandara fil-ħajja tagħhom bil-mezzi tagħhom skont iċ-ċirkustanzi tagħhom bħalma kien San Pawl. Nitolbu flimkien biex il-Mulej jgħinna f'din il-missjoni li huwa tagħna bħala u li tiegħu bħala insara. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard, ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. San Pawl itlob għalina. F'isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, nhar it-tlieta għamilna il-polza ta' parteċipazzjoni li fija ħadu sem l-applikanti oħra u minnhom għandna l-ewwel dawk li ġew fl-ewwel 152 post ħajjieħdu sem fil-polza tal-lum. Għandna wkoll applikanti oħra li huma ta' tfal minn skola bla kontinwità, applikanti oħra li wkoll li l-ġenitur tagħhom huwa impjegat fi skola tal-Knisja imma ma jistax il-tifel tiegħu ma jistax jattendi l-istess skola għax probabbli jgħallem fi skola tal-bniet. U għandna wieħed minn dawn ukoll li l-iskola tas-Subien ma għandix post. Għalhekk dawn se jieħdu sehem ukoll f'din il-polza tal-lum ma' dawk il-152 applikant li ġew quddiem fil-polza ta' parteċipazzjoni. Però qabel nipproċedu għal din il-polza, nixtieq ninfurmakom li sfortunatament nhar it-tlieta nqabeż l-isem ta' applikant li suppost daħal ukoll f'dik il-polza li tellajna nhar it-tlieta. Biex xi ħaġa li nieħdu gost biha, però għandna soluzzjoni wkoll kif jgħidilna r-regolament. Tajjeb ir-regolament huwa ċar, aħna bnedmin u dejjem wieħed jista' jiżbalja xi ħaġa tista' tmur ħażin u nirringrazzjaw il-Mulej li għandna regolament li jagħtina direzzjoni ta' x'għandna nagħmlu meta jiġri dan l-inċident. Għalhekk issa se nsegwu dan ir-regolament li jgħid li meta xi ħadd jinqabeż tittella polza għalih. Mhijiex realistika li terġa' ssir il-polza mill-ġdid u jinbidlu n-numri ta' kulħadd, imma ssir polza partikolarment għal dak l-individwu li nqabeż. U ssir b'dan il-mod. Jinħolqu 3 gruppi ta' numri, grupp minnhom mid-0 sa 9 jirrappreżenta il-units, il-waħdiet sewa mid-0 sa 9, grupp ieħor mid-0 sa 9 jirrappreżenta l-10, it-tens, u grupp ieħor jirrappreżenta il-mijiet.
Il-mijiet ma nagħmlux mid-0 sa 9 x'inkella tiġi ħafna unfair, imma nagħmlu skont kemm kellna mijiet ta' parteċipanti sewwa. F'dan il-każ kellna mal-400, għalhekk il-tielet grupp ħajkun magħmul mid-0 sal-4. Dawn huma 3 gruppi li aħna diġà ppreparajna ta' numri, santellaw wieħed u bekk jiġi ffurmat in-numru ta' dan l-applikant li tħalla barra. Sintendi, jekk huwa jaqa' fil-bracket jiġi mill-ewwel 152, allura jidħol fil-polza tal-lum. Jekk in-numru tiegħu jkun ikbar minn 152, ikun skont jidħol mal-oħrajn skont il-numru li jkun ġab ma' dawk li qegħdin fil-waiting list nistgħu ngħidulhom sewwa dawk li qegħdin l-applikanti l-oħra fil-lista li tellajna nhar it-tlieta. Għalhekk issa nipproċedu għandna n-notar ħajkun preżenti wkoll biex jara li kollox isir tajjeb. Nirringrazzja t-tim tal-uffiċċju li prepara kollox u dan. L-ewwel polza li santellaw hija tal-hundreds, ħantellaw tal-mijiet, jiġifieri mid-0, in-number li ħantellaw huwa mid-0 sal-4 u kif naqbad ngħid. Dan jirrappreżenta l-hundreds. Mbagħad wara naħseb li ntellaw ikun jaqbel li niftħu l-oħrajn kollha biex nuru li kienu wkoll in-numri li hemm tajjeb. Mela l-ewwel numru li ġab dan huwa naħseb titturih il-kamera, ma nafx hekk hux jaraw, kamera naħseb warajna qiegħda. All right. Huwa number 3. Huwa number 3. Istiftħu l-oħrajn iċċekkjaw li unuruhom li mela dan għandna number 3. Li numbers l-oħrajn kienu kollha differenti, mbagħad kellna 0 fl-istess grupp. Kellna 0. Dan nistgħu issa nħallu hawn. Mbagħad kellna il-4 ukoll. Kellna il-4. U kellna il-1. Sewwa ġifieri kellna l-4 numri kif għattilkom fil-bidu 0, 1, 2, 3 u 4 u t-2 għadu ġej, it-2 qiegħed hawnhekk, sewwa għandna t-2, mela kellna 0, 1, 2, 3 u 4, però huwa l-ewwel numru li tela fosthom kien in-number 3. Sewwa kif diġà urejnikom fil-bidu. Issa dak huwa mela ġie fuq 300. Nistgħu ngħidu li ġiġa mhuwiex mill-ewwel 152, però xorta ħantellaw iż-żewġ numri l-oħra ħalli anke jkollu postu mal-oħrajn fil-lista. Ekku għandna t-tieni polza ta' dan l-individwu huwa in-number 7. Ġi in-number 7, l-10 huwa in-number 7, sewwa. Mela dak huwa t-tieni numru, issa biex niċċekkjaw li kien hemm in-numri kollha mid-0 sa 9, għandna il-1 f'idejja. Sewwa dak il-1. Mbagħad lejt in-9. Il-5, il-6, il-0, il-4, il-2, u it-3. Hekk iċċekkjajna li kien hemm in-numbers kollha mid-0 sa 9 f'din it-tieni grupp ta' numri li jirrappreżentaw l-10 u hekk għandna t-tieni numru li huwa ġab u issa wasalna għandna żewġ numri li huma 3, 7. Sa issa wasalna 3, 7, issa naraw l-aħħar numru ta' mid-0 sa 9 x'sa jkun.
Ekku għanna l-polza, tellaw issa, jtidaħlu n-numri fil-urna, u hekk kif il-estu fl-urna kif tistaw taraw fl-inset li għanna fuq l-screen, tajjeb, tibda d-dur u ntellaw it-tielet numru. Hekk nkunu formajna wkoll in-numru tal-polza ta' dan l-individwu. Ekku tnaħħallak stu issa tinfetaħ il-polza u naraw x'kien huwa dan it-tielet numru. It-tielet numru li għandu huwa is-7. 7. Sewa. Dak kien in-numru. Sta niċċekkjaw li kellna n-numri kollha fil-grupp. Kellna it-0, it-2, il-1, il-8, il-5, il-9, il-3, il-6, il-4, dak kienu il-numri kollha. Nirringrazzjak, grazzi. Mela, dan huwa il-numru li ġab Luka Xkembri, l-application number tiegħu hija 5813 huwa 377, sewa 377. Nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzja wkoll tal-ħidma li saret sabiex stajna ntellaw din il-polza u issa nkomplu nipproċedu. Kont diġà għattilkom li kellna li għanna l-lum total ta' 216 il-parteċipant f'din il-polza tal-għażla li tiddetermina kemm min se jieħu l-ewwel, min se jagħżel l-ewwel, it-tieni, it-tielet, ir-raba' post, eċetera. Tajjeb, li nixtieq nispjega hija li l-ġimgħa l-oħra konna għadna li n-numru ta' parteċipanti mill-ewwel polza kien se jkun ta' 149. Però l-lum tal-għal 152 żdied bi-3. Għaliex dan nixtieq nispjega, għaliex fl-ewwel polza aħna ħadna in konsiderazzjoni l-fatt li kellna 3 aħwa tewmin li jekk jitla kien l-ewwel wieħed u t-tieni wieħed mit-tewmin jibqa' lura, l-ewwel wieħed seta' idaħħal lit-tieni wieħed u dan jirrepeti ruħu għal 3 darbiet. Għalhekk konna zidna erfajna daw 3 postijiet fil-każ li dawn jiġri dan il-każ. Dan il-każ ma ġarax, daw 3 tewmin ma ħadux postom fuq quddiem l-ebda wieħed mis-6 li huma u għalhekk daw 3 postijiet li konna erfajna issa żidnihom u ta' offrejnihom tajnihom lil min imissu għalhekk tlajna mill-149 post għal 152 post. M'għandix x'nagħmel iktar li nibdew il-polza sa nerġa' ħanġib l-istend ma' ġenbi ħalli nkunu nistgħu naqraw Ekku, ħalli nkunu nistgħu npoġġu l-karti fuqu u nipproċedu. Għandna l-ewwel polza ħannaraw min se jkun fl-ewwel wieħed f'din il-polza. U ekku għandna l-ewwel polza f'idejja u li huwa 6584 Xalen Galja. Fit-tieni polza għandna l-3992 White Jacob Narvad. Mbagħad għandna l-4320 Sever Oliver. 4708 għanna Merċiqa Eaton.
2583 Borch Matteo. 4421 Cortez Zach. 5703 Borch Leon. 6229 Brownrigg Jan. 1824 Caruana Mason James. Għandu hu quality applika fil-Kinder 1. 5679 Xkembri Luke. 1848 Roman Galleja għandu uħtu għat applika fil-Kinder 1. 6331 Vjakava Jan. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-ewwel 12 il-parteċipant. Nibda bl-ewwel wieħed li huwa Xalen Gallia bin-number 6584. Fit-tieni post għandna lil Jacob Narvad White bin-number 3992. Fit-tielet post għandna lil Oliver Sever bin-number 4320. Fir-raba' post għandna lil Ethan Merċija bin-number 4708. Fil-ħames post għanna lil Matteo Borch bin-number 2583. Fil-sitt post għanna lil Zach Cortez bin-number 4421. Fil-seba post għanna lil Leon Borch bin-number 5703. Fil-tmin post għanna lil Van Brownrigg bin-number 6229. Fid-disa post għanna lil Mason James Caruana bin-number 1824. Fl-10 post għanna lil Luke Xkembri bin-number 5679. Fil-11 post għanna lil Roman Kalleja bin-number 1848. Fit-12 post għanna lil Jean Vjakava bin-number 6331. Inkomplu bil-Polza, naddu għat 13 post, għanna l-4844 De Giorgio Eaton. 6760 Vella Chrétien Adam. 4351 Xkembri Ben Sebastian għandu uħtu għat applika wkoll fil-Kinder 1. 2552 Luca Kassar. 4436 Mike Mikallef. 5988 Ayat Zerafa. 2209 Mansueto Zak. 6319 Greg Craig Oliver. Għandu uħtu għat applika wkoll fil-Kinder 2. 2221 Farrugia Luca. 6477 Kai Greg. 6579 Kushkiri Beppe. 6075 Zara Benjamin. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 l-applikazzjoni. Fit-13 il-post għandna lil Ethan jew Ethan De Giorgio bin-number 4844. Fl-14 il-post għandna lil Adam Vella Chrétien bin-number 6760. Fil-15 il-post għandna lil Ben Sebastian Xkembri bin-number 4351. Fis-16 il-post għandna lil Luca Kassar bin-number 2552. Fis-17 il-post għandna lil Mike Mikallef bin-number 4436.
Fit-18 il-post għandna lil Ajat Zerafa bin-number 5988. Fit-19 il-post għandna lil Zek Mansweto bin-number 2209. Fl-20 post għandna lil Craig Oliver Greg bin-number 6319. Fil-21 post għandna lil Luka Farrugia bin-number 2221. Fit-22 post għandna lil Kai Greg bin-number 6477. Fit-23 post għandna lil Beppe Kuxkiri bin-number 6579. Fl-24 post għandna lil Benjamin Zara bin-number 6075. Inkomplu bil-Polza. U issa għandna lil 4466 Elias Kutajjar. 5339 Harvey Noah. 6203 Borch Thomas. 4265 Johnson Sebastian. 6561 Fanek Matthias. 5776 Caruana Aiden. 6623 Zach Sherry. 6054 Borch Olivier Daniel. 2602 Ajus Nathan. 5618 Noah Borch. 2437 Bonello Benjamin. 4361 Taljana Nicholas. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-25 post u għandna lil Elias Kutajjar bin-number 4466. Fis-26 post għandna lil Noah Harvey bin-number 5339. Fis-27 post għandna lil Thomas Borch bin-number 6203. Fit-28 post għandna lil Sebastian Johnson bin-number 4265. Fit-29 post għandna lil Mattias Fenek bin-number 46561. Fil-30 post għandna lil Aiden Caruana bin-number 5776. Fil-31 post għandna lil Zach Sherry bin-number 6623. Fit-32 post għandna lil Daniel Borch Olivier bin-number 6054. Fit-33 post għandna lil Nathan Ajuz bin-number 2602. Fl-34 post għandna lil Noah Borch bin-number 5618. Fil-35 post għandna lil Benjamin Bonello bin-number 2437. Fil-36 post għandna lil Nicolas Taljana bin-number 4361. Nkomplu bil-Polza. Għandna lil 3887 Franċika Zachary Diaz. 4244 Gauci Mikael. 6374 Galia Jeremy. 5580 Jack Camilleri. 5279 għandna lil Xwiereb Church Thomas. 5975 Greg Francesco. 1822 Blake Farrugia. 1911 Farrugia Daniel.
2074 Thomas Bonello. Għandu ħuħ japplika fil-Kinder 1. 6135 Vella Luca. 3689 Caruana Jan Steven. 6175 Attard Basin Lucas. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bis-37 post għandna lil Franċika Zachary Diaz bin-number 3887. Fit-38 post għandna lil Mikael Gauci bin-number 4244. Fit-39 post għandna lil Jeremy Gallia bin-number 6374. Fl-40 post għandna lil Jack Camilleri bin-number 5580. Fil-41 post għandna lil Thomas Schwireb Church bin-number 5279. Fit-42 post għandna lil Francesco Grek bin-number 5975. Fit-43 post għandna lil Blake Farrugia bin-number 1822. Fl-44 post għandna lil Daniel Farrugia bin-number 1911. Fil-45 post għandna lil Thomas Bonello bin-number 2074. Fil-46 post għandna lil Luca Vella bin-number 6135. Fil-47 post għandna lil Jan Steven Caruana bin-number 3689. U fil-48 post għandna lil Lucas Bezon Attard bin-number 6175. Inkomplu bil-Polza għandna l-number 2022 Ċappara Papa George Copolo Luigi. (6225) De Bono James. 2115 Caruana Jan għandu ħuħu kolit japplika fil-year 1. 5277 Ceci Matteo. 5835 Cosiatis Luca. 2578 Kind Benjamin għandu uħtu għat tapplika fil-Kinder 1. 6748 Bonello Jacob. 3607 Muscat Sean Anthony. 2331 Spiteri Ezekiel. 2172 Spiteri Eli. 2632 Zammit Ben. 5771 Picard Ben. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-49 post fejn għandna lil Luigi Ċappara Papa George Copolo bin-number 2022. Fil-50 post għandna lil James De Bono bin-number 6225. Fil-81 post għandna lil Jan Caruana bin-number 2115. Fil-52 post għandna lil Matteo Ceci bin-number 5277. Fil-53 post għandna lil Luca Cosiatis bin-number 5835. U fil-54 post għandna lil Benjamin Kine bin-number 2578. Fil-55 post għandna lil Jacob Bonello bin-number 6748. Fil-56 post għandna lil Sean Anthony Muscat bin-number 3607. Fil-57 post għandna lil Ezekiel Spiteri bin-number 2331. Fil-58 post għandna lil Eli Spiteri bin-number 2172. Fil-59 post għandna lil Ben Zammit
bin-number 2632. Fis-60 post għandna lil Ben Picard bin-number 5771. Inkomplu bil-Polza issa imiss in-numru ta' 1982 ta' Luke Kassar. Luke Kassar. 6002 Mattias Mikallef għandu ħuħ japplika fil-Kinder 1. 4786 Manicolo Luke. 2491 Attart Giuseppe. 1860 Gauci Keelan. 1971 Cayenne Borch. Għandu ħuħit japplika fil-Year 1. 2490 Borch Cosby Luca. Għandu uħtu għat applika fil-Year 1. 4835 Aquilina Adam. Għandu ħuħit japplika fil-Kinder 1. 4876 Farrugia Damien. 4873 Vella Luke Jacob. 6296 Vella Kyle. 6177 Isaac Attart. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-61 post fejn għandna lil Luke Kassar bin-number 1982. Fit-62 post għandna lil Mattias Mikallef bin-number 6002. Fit-63 post għandna lil Luke Manicolo bin-number 4786. Fl-64 post għandna lil Giuseppe Attart bin-number 2491. Fil-65 post għanna lil Kaylin Gauci bin-number 1860. Fil-66 post għanna lil Cayenne Borch bin-number 1971. Fil-67 post għanna lil Luca Borch Cosby bin-number 2490. Fil-68 post għanna lil Adam Aquilina bin-number 4835. Fil-69 post għanna lil Damien Farrugia bin-number 4876. Fis-70 post għanna lil Jacob Luke Vella bin-number 4873. Fil-71 post għanna lil Kyle Vella bin-number 6296. Fil-72 post għanna lil Isaac Attard bin-number 6177. Inkomplu bil-Polza. Għanna lil 4437 Jamie Farrugia. 6459 Soler Noah. 6283 Jake Portelli. Għandu uħtu għed applika fil-Kinder 1. 4899 għanna xikluna Jamie Allen. 3704 Zara Luke. 4438 Teuma Ben. 1501 Greg Eston. 3726 Hilsenitz Tim Eric. 6073 Aquilina Eaton. 5501 Jamie Gatt. Għandu uħuħ japplika fil-Kinder 1. 1863 Vella Giuseppe Calogero. 1864
2431 Jack Gallia. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bit-73 post. Għandna lil Jamie Farrugia bin-number 4437. Fl-74 post għandna lil Noah Soler bin-number 6459. Fil-75 post għandna lil Jake Portelli bin-number 6283. Fil-76 post għandna lil Jamie Allen Xikluna bin-number 4899. Fil-77 post għandna lil Luke Zara bin-number 3704. Fil-78 post għandna lil Ben Teuma bin-number 4438. Fil-79 post għandna lil Aston Greg bin-number 1501. Fit-80 post għandna lil Tim Eric Halsennitz bin-number 3726. Fil-81 post għandna lil Leighton Aquilina bin-number 6073. Fit-82 post għandna lil Jamie Gatt bin-number 5501. Fit-83 post għandna lil Coleo Gerovella Giuseppe bin-number 1863. Fl-84 post għandna lil Jack Gallia bin-number 2431. Inkomplu bil-Polza. Fil-85 post għandna lil-number 2318 Verdut Tom. 4005 Schwalbe Xander. 3764 Mifsud Friġġieri Luka. 6236 Wu Ioson. 5865 Zara Norlin. 5611 Bonnici Tommy. 6037 Buzuttil Nathan Paul. 1963 Grishti Jean-Marc. 4335 Borch Caruana Andre. 5179 Chantar Ben. 5742 Bonnici Jack. 2356 Gauci Ballucci Paolo. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nimda bil-85 post. Għandna lil Tom Verdud bin-number 2318. Fis-86 post għandna lil Xander Schwalbe bin-number 4005. Fis-87 post għandna lil Luka Friġġieri Mifsud bin-number 3764. Fit-88 post għandna lil Eason Wu bin-number 6236. Fit-89 post għandna lil Norlin Zara bin-number 5865. Fit-90 post għandna lil Tommy Bonnici bin-number 5611. Fil-91 post għandna lil Nathan Paul Buzuttil bin-number 6037. Fit-92 post għandna lil Jean-Marc Grishti bin-number 1963. Fit-93 post għandna lil Andre Borch Caruana bin-number 4335. Fl-94 post għandna lil Ben Chantar bin-number 5179. Fil-95 post għandna lil Jack Bonnici bin-number 5742. Fil-96 post għandna lil Paolo Gauci Ballucci bin-number 4356. Komplu bil-Polza. 5423 Bartolo Luca. 4339 Caruana Michael. 5004 Galia Solberg. 2297 Colombo Michele.
5244 Papa George Copolo Julian. 1979 Kushkiri Jan. 2734 Vella Thomas Peter. 4521 Kurmi Thomas. 2537 Healy Mason Lee. 6708 De Battista Gianni. Għandu ħuħit japplikaw kol fil-year 1. 3851 Catania Jamie. 2314 Zammit Luca Francesco. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bis-97 post, għandna lil Luca Bartolo bin-number 5432. Fit-98 post għandna lil Michael Caruana bin-number 4339. Fit-99 post għandna lil Solberg Galia bin-number 5004. Fil-100 post għandna lil Michele Colombo bin-number 2297. Fil-101 post għandna lil Julian Papa George Copolo bin-number 5244. Fil-102 post għandna lil Jan Kushkiri bin-number 1979. Fil-103 post għandna lil Peter Thomas Vella bin-number 2734. Fil-104 post għandna lil Thomas Kurmi bin-number 4521. Fil-105 post għandna lil Mason Lee Healy bin-number 2537. Fil-106 post għandna lil Gianni De Battista bin-number 6708. Fil-107 post għandna lil Jamie Catania bin-number 3851. Fil-108 post għandna lil Luca Francesco Zammit bin-number 2314. Inkomplu bil-Polza. Issa jmiss lil 1994 O'Brien Edwards Conner li għandu ħuħu kol qed japplika fil-Kinder 1. Bat għandna lil 4512 Nathan Muscat. 3679 Grima Colin. 4881 Farrugia Luca Dean. 5713 Farrugia Miguel. 4063 De Bono Teo. 1842 Buttigieg Ben. 2554 Kaminzuli Luca. Għandu qed japplika fil-Kinder 1. 5949 Zmir Jack. 2256 Abela Eaton Edits. Għandu qed japplika fil-Year 1. 6634 Aquilina Nikolaj. 2176 Mark Zammit. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda mill-109 li hija ta' Edwards Conner O'Brien bin-number 1994. Fil-110 post għandna lil Nathan Muscat bin-number 4512. Fil-111 il-post għandna lil Colin Grima bin-number 3679. Fil-112 il-post għandna lil Luca Dean Farrugia bin-number 4881. Fil-113 il-post għandna lil Miguel Farrugia bin-number 5713. Fil-114 il-post għandna lil Teo De Bono bin-number 4063. Fil-115 il-post għandna lil Ben Buttigieg bin-number 1842.
Fil-116 il-post għanna lil-Luka Kaminzuli bin-number 2554. Fil-117 il-post għanna lil-Jack Zmir bin-number 45949. Fil-118 il-post għanna lil-Edith Eaton Abela bin-number 2256. Fil-119 il-post għanna lil-Nikolaj Aquilina bin-number 6634. Fil-120 post għanna lil-Mark Zammit bin-number 2176. Nkomplu bil-Polza u s-sajmis lil-5574 Mikajic Mark. (1984) Luka Benetti. Għandu ħoħit japplika bil-Kinder 1. 2170 għanna lil-Filip Muscat. 6146 Aquilina Gregory. 6747 Abela Caden. 4553 Banavic Leonardo. 4571 Baldacchino Leo. Hu ħet japplikaw kol fil-Kinder 1. 6481 Blake Mifsud. 2471 Vella Benjamin. 4149 Bonnici Alessandro. 3765 De Bono Benjamin. 6034 Camilleri Dylan. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-121 post, għandna lil Mark Mikajic bil-number 5574, fil-122 post għandna lil Luka Benetti bil-number 1984, fil-123 post għandna lil Filip Muscat bil-number 2170, fil-124 post għandna lil Gregory Aquilina bil-number 6146, fil-125 post għanna lil-Caden Abela bin-number 6747, fil-126 post għanna lil-Leonardo Banavic bin-number 4553, fil-127 post għanna lil-Leo Baldacchino bin-number 4571, bil-128 post għanna lil-Blake Mifsud bin-number 6481, fil-129 post għanna lil-Benjamin Vella bin-number 2471, fil-130 post għanna lil-Alessandro Bonnici bin-number 4149, fil-131 post għanna lil-Benjamin De Bono bin-number 3765, bil-132 post għanna lil-Dylan Camilleri bin-number 6034. 1960 Xiberras Luigi qed inkomplu bil-Polza. 2139 Bezzina Mikael. 5248 Giuse Galia. Għandu ħoħet japplika fil-Kinder 2. 6026 Kalleja Ayrton. 5296 Zarp Matteo. 6056 Attard Matteo. 4625 Luca Attard. 4696 Darmanin Liam. 2264 Gat Eaton George.
5315 Comber Lane, Edgar Kajxun Thierry Wenfen. 5397 Abela Jake. 2370 Barbara Luca. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-133 post. Għanna lil Luigi Xkembri bin-number 1960. Fil-134 post għanna lil Mikael Bezzina bin-number 2139. Fil-135 post għanna lil Giuseppe Gallia bin-number 5248. Fil-136 post għanna lil Ayrton Kalleja bin-number 6026. Fil-137 post għanna lil Matteo Zarb bin-number 5296. Fil-138 post għanna lil Matteo Attard bin-number 6056. Fil-139 post għanna lil Luca Attard bin-number 4625. Fil-140 post għanna lil Liam Darmanin bin-number 4696. Fil-141 post għanna lil Ethan George Gatt bin-number 2264. Fil-142 post għanna lil Comberlane Edgar Kajxun Thierry Wenfen bin-number 5315. Fil-143 post għanna lil Jake Abela bin-number 5397. Fil-144 post għanna lil Luca Barbara bin-number 2370. Inkomplu bitluħ tal-Polza. Issa jmiss lil 3574 Jan Attard. 2636 Kakija Luca. 4341 Greaves Connor. 6090 Dalli Diego. 5184 Jacob Borch. 5882 Abela Nick. 1909 Piscopo Francesco. 1852 Gat Hayes. 1988 Mikallef Liam. 1861 Adam Alul. 6583 Cars Joe Benjamin. Għanna għandu uħtu t-applika fil-Kinder 2. 6496 Benjamin Aġus. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-145 post u għanna l-Jan Attard bin-number 3574. Fil-146 post għanna l-Luca Kakija bin-number 2636. 2636. Fil-147 post għanna l-Connor Greaves bin-number 4341. Fil-148 post għanna l-Diego Dalli bin-number 6090. Fil-149 post għanna l-Jacob Borge bin-number 5184. Fil-150 post għanna l-Nick Abela bin-number 5882. Fil-151 post għanna l-Francesco Piscopo bin-number 1909. Fil-152 post għanna l-Hayes Gatt bin-number 1852. Fil-153 post għanna l-Liam Mikallef bin-number 1988. Fil-154 post għanna l-Adam Allul bin-number 1861. Fil-155 post għanna l-Benjamin Carsjoe bin-number 6583.
fil-156 post għanna lil-Benjamin Aġuż bin-number 6496. Inkomplu bil-Polza. Issa għanna lil-2208 Orsini Gianluca. '5913 Mazzacano D'Amato Alex. 6245 Plumpton Timothy. 2367 Zammit McIlhatton Mark. 6495 Corny Ben. 6402 Bartolo Perici Jamie. 6424 Kurmi Kyle. 4936 Drago Zach. 38232 Greg Benjamin. 1850 Bonavia Montefiori Michele għandu uħtu għat tapplika fil-Kinder 1. 5684 Leo Patch. 2394 għanna l-tanti Arter li għandu uħet japplika fil-Year 1. Għanna nerġa naqra l-ħartna l-applikazzjoni, nibda b-157 post, għanna l-Gianluca Orsini bil-number 2208. Fil-158 post għanna l-Alex Mazzacano D'Amato bil-number 5913. Fil-159 post għanna l-Timothy Plumpton bil-number 6245. Fil-160 post għanna l-Mark Zammit McIlhatton bil-number 2367. Fil-161 post għanna l-Ben Corny bil-number 6495. Fil-162 post għanna l-Jamie Bartolo Perici bil-number 6402. Fil-163 post għanna l-Kyle Kurmi bil-number 6424. Fil-164 post għanna l-Zach Drago bil-number 4936. Fil-165 post għanna l-Benjamin Greg bil-number 3832. Fil-166 post għanna l-Michele Bonavia Montefiore bil-number 1850. Fil-167 post għanna l-Leo Patch bil-number 5684. Fil-168 post għanna l-Arter Tanti bil-number 2394. Nkomplu bil-Polza. 4629 għanna l-Manġon Jake. 6672 Bartolo Lautier Tim. 4460 Muscat Luca. 5083 Delmar Drew. 5143 Dingley Bruno Mattias. 2596 Jack Zammit. 3871 Farrugia Noah. 2258 Abela Noah Erhan. Għandu ħet japplika fil-Year 1. 3523 Azzopardi Zek. 22
2152 Jake Spiteri li għandu ħuħ bil-numru Kinder 1. Għandu ħuħ japplika fil-Kinder 1. 3938 għanna l-Zek Camilleri. 2102 Formosa Giuseppe. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikazzjoni. Għanna fil-post 169 għanna l-Jake Manġon bil-number 4629. Fil-170 post għanna l-Bartolo Lautir Tim bil-number 6672. Fil-171 post għanna l-Luka Muscat bil-number 4460. Fil-192 post għanna l-Drew Dermal bil-number 5083. Fil-173 post għanna l-Mattias Dingli Bruno bil-number 5143. Fil-174 post għanna l-Jack Zammit bil-number 2596. Fil-175 post għanna l-Noah Farrugia bil-number 3871. Fil-176 post għanna l-Abela Noah Erhan bil-number 2258. Fil-177 post għanna l-Zek Azzopardi bil-number 3523. Fil-178 post għanna l-Jake Spiteri bil-number 2152. Fil-179 post għanna l-Zek Camilleri bil-number 3938. Fil-180 post għanna l-Giuseppe Formosa bil-number 2102. Inkomplu bil-Polza. 2391 Tanti Alexander għandu ħuħet japplika wkoll fil-Year 1. 2238 Xkembri Michele. 2295 Max Muscat. 2716 Aiden Gatt. 6650 Marcus Farrugia. 1864 Saliba Kane. 6798 Liam Patch. 4620 Farrugia Luca James. 2109 Abela Zach. 4755 Benjamin Ajus. 5085 Kalleja Zain. 4348 Borch Noah. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-181 post. Għanna l-Alexander Tanti bil-number 2391. Fil-182 post għanna l-Michele Xkembri bil-number 2238. Fil-183 post għanna l-Max Muscat bil-number 2295. Fil-184 post għanna l-Aiden Gatt bil-number 2716. Fil-185 post għanna l-Marcus Farrugia bil-number 6650. Fil-186 post għanna l-Kane Saliba bil-number 1864. Fil-187 post għanna l-Liam Patch bil-number 6798. Fil-188 post għanna l-Luca James Farrugia bil-number 4620. Fil-189 post għanna l-Zek Abela bil-number 2109. Fil-190 post għanna l-Benjamin Ajus bil-number 4755. Fil-191 post għanna l-Zain Kalleja bil-number 5085. Fil-192 post għanna l-Noah Borch bil-number 4348.
Nkomplu bil-Polza sanna l-1968 Kajel Borċ għandu ħuħ japplika wkoll fil-Year 1. 1899 Manġon Feliciano għandu ħuħ qed japplika fil-Kinder 1. 6241 Bonnici Tim. 4928 Jan Kassar. 5674 Olivari Luca. 2105 Liam Kassar. 4240 Kassar Brinkaw Jan. 2107 Kakija Camilleri Giuseppe. 6130 Vassallo Gauci Daniel. 3676 Kai Zara. 6516 Camilleri Lucas. 5245 Luca Abela. Għanduħu ħet japplika wkoll fil-Kinder 1. Nerġa' naqra l-aħħar 12 l-applikazzjoni, nibda bil-193 post, fenna għanna l-Kajel Borġ bin-number 1968. Fil-194 post għanna l-Feliciano Manġon bin-number 1899. Fil-195 post għanna l-Tim Bonnici bin-number 6241. Fil-196 post għanna l-Jan Kassar bin-number 4928. Fil-197 post għanna l-Luca Olivari bin-number 5674. Fil-198 post għanna l-Liam Kassar bin-number 2104. Fil-199 post għanna l-Jan Kassar Brinkaw bin-number 4240. Fil-200 post għanna l-Giuseppe Kakija Camilleri bin-number 2107. Fil-201 post għanna l-Daniel Vassallo Gauci bin-number 6130. Fil-202 post għanna l-Kaj Zara bin-number 3676. Fil-203 post għanna l-Lucas Camilleri bin-number 6516. Fil-204 post għanna l-Luca Abela bin-number 5245. Inkomplu bil-Polza. U issa għanna l-6140 Jack Kakija. 5224 Saliba Andrew James. 2089 Liam Karwana għandu ħuħet japplika wkoll fil-Year 1. 2244 Nial John Gallia. 1896 Arthur Abela Baldacchino għandu uħtu għat applika fil-Year 1. 4973 Mercia Oliver Luke. 2140 Falzon Luigi. 5518 għanna l-Stavros Camilleri. 4916 Dale Frendo. 2299 Falzon Matt. 6138 Camilleri Vidolic Nicolas.
6163 Degwara Noa. Nerġa' naqra l-aħħar applikazzjonijiet, wasalna fit-tmiem ta' din il-polza. Nibda bil-205 post għandna lil Jack Kakija bin-number 6140. Fil-206 post għandna lil James Andrew Saliba bin-number 5224. Fil-207 post għandna lil Liam Karwana bin-number 2089. Fil-208 post għandna lil Nial John Galia bin-number 2244. Fil-209 post għandna lil Arthur Abela Baldacchino bin-number 1896. Fil-210 post għandna lil Oliver Luke Mercia bin-number 4973. Fil-211 il-post għandna lil Luigi Falzon bin-number 2140. Fil-212 il-post għandna lil Stavros Camilleri bin-number 5518. Fil-213 il-post għandna lil Dale Frendo bin-number 4916. Fil-214 il-post għandna lil Matt Falzon bin-number 2299. Fil-215 il-post għandna lil Nicholas Camilleri Vidolic bin-number 6138. U fil-216 il-post għandna lil Noah Degwara bin-number 6163. Dik kienet il-polza ta' l-Għażla għad-dħul fl-ewwel sena primarja għas-Subien. Nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna. Nfakkarkom li saħada ntellaw ir-riżultat ta' din il-polza fuq il-website tal-Knisja, knisja.mt fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Intellaw ukoll filmat ta' dan il-filmat, din il-trasmissjoni tkun ippreżentata bħala filmat u intom tkunu tistgħu terġgħu taraw din it-trasmissjoni jew il-parti li tkun tinteressakom. Il-pass li jmiss huwa li dawn il-tfal jew ġenituri tagħhom pjuttost jagħmlu l-għażla ta' skola. Aħna qed nagħtukom iktar informazzjoni kemm għandna postijiet skola għad nikdbulkom u ninformawkom ukoll kif sa ssir dina l-għażla ta' skola. Nista' ninformawkom fil-qasir billi ssir bitrasmissjoni bħal din imma tkun tinkludi wkoll l-intervent tagħkom permezz tat-telefon fejn intom tgħidulna direttament x'inhi l-għażla tagħkom u di tiġi mħabbra propju waqt it-trasmissjoni, waqt il-laqgħa tajjeb f'mod dirett bi preparazzjoni għal dina il-laqgħa li ħanamlu din il-laqgħa ta' reġistrazzjoni meta tagħmlu l-għażla hija l-11 ta' Mejju u nibdew fid-9:30 ta' filgħodu. Imma bi preparazzjoni u dan ikun it-tlieta. It-tnejn lejliet l-għażla fl-10 ikun l-10 ta' Mejju, fl-4:30 ta' wara nofsinhar qed norganizzaw laqgħa għalikom il-ġenituri sabiex tiltaqgħu kemm mal-kapijiet tal-iskejjel li ħajaċċettaw l-tfal tagħkom u anke biex nispjegawkom u nwieġbu wkoll id-domandi tagħkom dwar kif se ssir il-għażla. Tgħiduli għaliex ħadd inqabeż ġimgħa ħajgħaddu nistennew ġimgħa oħra l-10 u l-11 ta' Mejju. Min-naħa tagħna r-raġuni hija sempliċi għaliex nhar it-tlieta għandna l-għażla tas-Subien għad-dħul fl-ewwel sena sekondarja u nhar il-ġimgħa għandna l-għażla r-reġistrazzjoni, l-għażla tat-tfal tal-bniet li għad-dħul fl-ewwel sena sekondarja wkoll. Għalhekk aħna okkupati b'dan ix-xogħol u x-xogħol irridu nqasmu u nimxu pass pass tajjeb. Però niltaqgħu magħkom allura nhar it-tnejn fl-4:30 u dan nużaw il-programm Teams sewa, però qatt tirċievu email minn għandna bħalma rċevejtu emails fejn informajnikom b'dawn il-laqgħat u b'daw it-trasmissjonijiet tirċievu l-istess iktar informazzjoni minn għandna permezz tal-email. M'għandi xejn aktar ħlief li nirringrazzjawkom tal-li segwejtuna, nirringrazzja lill-uffiċċju ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja li tant jaħdmu biex dan ix-xogħol jimxi sewwa, nirringrazzja lin-nutar li segwina hawnhekk, nirringrazzja lill-Wi Media li permettew din it-trasmissjoni u li jtuna s-sapport tagħhom, uffiċjali oħra kemm fil-Kurja tal-Arċisqof u anke fis-Segretarjat għall-Edukazzjoni tal-Knisja. Nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li dan ix-xogħol nagħmluh bis-sapport tagħkom. Nawguralkom minn qalbi il-jum it-tajjeb.